Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Mirjam Dalli, u l-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Gino Kawki, ħabru li l-istess korporazzjoni mistennija tibda l-proġett ta' riġenerazzjoni fuq il-ġnien tal-Marina. Ir-riġenerazzjoni tal-promenad kompli tissebbaħ iż-żona anke bil-bini mill-ġdid tal-bankina, installazzjoni ta' dwal ġodda, railing galvanizzat u sistema ta' irrigazzjoni u tħawil ta' 500 pjanta tal-pistakki fost is-siġar eżistenti. Ir-riġenerazzjoni tal-ġnien se twassal għal greenway ġdida ta' 210 metri għal ċiklisti u għal ġiri u mixi. U fil-waqt li se jsir xogħol estensiv, ix-xogħol se jsir b'attenzjoni lejn il-wirt storiku u kulturali u mhux se jitmissu n-numru ta' parkeġġi eżistenti. Il-Kap Eżekuttiv tal-GHRC, Gino Kawki, spjega kif dan il-proġett se jkompli jisebbaħ il-promenad u jikkumplimenta x-xogħol li sar. Il-proġett ta' riġenerazzjoni tax-xatt tal-Pjetà huwa ieħor f'sensiela ta' proġetti li l-GHRC hija inkarigata li twettaq mill-Gvern ċentrali biex medet ta' arti huwa maħsubin għal rekreazzjoni pubblika ikunu fi stat diċenti, jkunu stat sikur u jkunu jistgħu jintużaw bla ebda problema ta' xejn. Il-Ministru dalli elenkat li dan ix-xogħol u parti mill-viżjoni li dan il-Gvern għandu għal pajjiż ta' kwalità. Għaliex nemmnu li rridu nħallu pajjiż ta' kwalità għaddejjin b'ħidma qawwija fuq numru ta' proġetti. Fosthom hawnhekk fil-Pjetà fejn il-GHRC għadha kif lestiet ix-xogħol fuq din il-promenad li issa ġiet ikbar, ġiet isbaħ u aktar sigura. U mhux ser nieqfu hawnhekk għaliex ser inkunu qegħdin nirriġeneraw ukoll il-ġnien li hawn fil-Pjetà ħdejn il-Marina. Għaliex irridu naqdu daw il-proġetti differenti flimkien ħalli nkunu qegħdin noffru lil komunità ġenerali spazju iktar sigur u anki aktar spazju fejn jistgħu jirrikreaw irwieħhom.